Il-mexxejja ta' għada ħadu rridni f'idejhom fil-Parlament waqt il-15-il sessjoni tal-Ekoskola li mexxija l-Speaker Angelo Farrugia. Preżenti għal din l-edizzjoni ta' Ekoskola kien hemm numru ta' membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra li flimkien ma' studenti minn diversi skejje iddiskutew temi ta' importanza ambjentali. Fost is-suġġetti diskussi kien hemm it-trasport sostenibbli, il-ħarsien tal-ibħra kif ukoll l-enerġija u l-provvista tal-ilma. F'kemmtejn li għamel l-Speaker Farrugia qabel bdiet id-diskussjoni saħaq fuq l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent ta' madwarna li jinkludi kemm dak naturali kif ukoll il-patrimonju kulturali. Angelo Farrugia tkellem ukoll dwar l-obbligu ta' tmexxija dinjija li jaħdmu għat-tieħ bilan li jilħqu l-miri ta' żvilupp sostenibbli biex bekk inkunu nistgħu ngħixu ħajja dinjetuża. Dawn il-miri jinkludu ħidma sabiex jiġi eradikat il-faqar fuq skala globali, kura għal-morda kif ukoll xogħol diċenti għal kulħadd. L-Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti għamel referenza għal konferenza dwar it-tibdil fil-klima, magħrufa bħala l-COP26, u sqar li kulħadd jara fil-konsegwenzi iqbsa tat-tibdil fil-klima. Madankollu diversi pajjiżi ħabtu wiċċhom ma' diffikultajiet kbar biex ma jibqgħux jużaw il-faħam u minflok jadottaw politika favur investiment f'riżorsi rinnovabbli.